Bit-tama tal-ġar raqad bla-għaxa id-dar. Danu il-kontra tal-ħsieb ta' Mark Cassar li b'passjoni li ma bħala sostna kemm il-bniedem ma jistax joqgħod jgħix bit-tama iżda għandu jara kif jista' jgħix b'mod sostenibbli. Mark ilu snin jagħmel l-inbid bi switi 30 tomnat art ta' dwieli li għandu qrib is-salib tal-Olja. L-inbid jagħmlu b'sistema antika ħafna fejn huwa fost l-uniċi fid-dinja. Niżżilna fil-kantina fejn kollox jopera bl-enerġija mix-xemx u r-rieħ fost l-oħrajn u għalinna kif l-inbid huwa miżmum għal sentej sħaħ fanfori partikolari tal-fuħħar. Dan il-fuħħar ġej mill-Ġorġja, il-ptiti li hemmhekk isejħulhom kfevri ma' speċi ta' bħala forma speċi ta' anfori, bid-differenza hija fil-fuħħar, fit-tafal stessa. Li dan it-tip ta' tafal fih ħafna impurities, ħafna metall, deb, fidda, manganese, etc. Li minħabba fih dawn it-tip ta' anfori rridu bil-fors jindifnu. U jqallef ftit fiż-żerrija u l-qoxra tal-enba li Mark jisħaq kif għall-kuntrarju ta' ħadd ieħor huwa iħallija xahar tiffermenta ħarġet riħa qawwija tal-enba Maltija li żgur m'għandix bżonn aktar zukkor. Għalilna kif din il-kantina jista' jżomm 30,000 litru ta' inbid. Hawnhekk mitfunnin taħt 100 tonnellata silika kwarz, ramel li ġibtu mill-Italja ta' posta, sabiex bejn iżomm it-temperatura kostanti ta' 18 degrees Celsius, kif ukoll għandhom il-qoħ biex għandhom il-qoħ bażikament maħabba l-pressjoni li għamel l-inbit, speċjalment il-kbar ta' 3000 litru li huma ftit li jeżistu llum il-ġurnata fid-dinja ta' dak il-kobar. Mark Cassar jgħid li huwa jipproduċi inbit naturali mingħajr l-użu żejjed ta' sulfit u pestiċidi fid-dwieli tiegħu. Illum Mark jesporta l-inbid anke lejn ir-Russja u l-Ġappun, iżda dak li tassew jisboħ it-tazzi se jkun anke espost tefa ta' ġebla il-bot. L-inbid se jkun parti integrali mill-festa Eneb li se ssir nhar il-ħadd li ġej fil-pjazza tas-Siġġiewi. Fil-Knisja Arċipretali se jkun hemm bosta kalċijiet esibiti li jmorru lura żmien u oħrajn li warajhom hemm storja interessanti. Se jkun hawn il-kalċi anke ta' Monsignor Mikil Azzoppardi, kalċi li kien irregala l-Papa Pawlu VI ukoll illum qaddis, kalċi li kien ġie regalat mill-Arċisqof Kattoliku ta' Ateni Foskolos fl-1981. Fuq kollox dawk li joxow għall-inbid, Festa Eneb hija attività li se ssir propju fid-dar naturali ta' dik il-frotta li minnha jsir l-inbid. Is-Sindku Frisk tas-Siġġiewi spjega kif fil-pjazza se jkun hemm numru ta' attivitajiet fosthom kompetizzjoni tal-inbid. Fis-Siġġiewi għandna erja rurali kbira u 500,000 metru kwadru minnhom huma dwieli biss. Allura bħalissa fi żmien li qed jinqata' l-Eneb ma jistax jonqos li ta' kull sena jkun hawn din il-Festa Eneb fis-Siġġiewi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.